Dak li kien il-kelliem għal kap nazzjonalista Bernard Grek u l membru parlamentari Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista irrid li l-Gvern Malti jarmi xugaman wara proċeduri li nfetħu mill-Kummissjoni Ewropea dwar is-settur tal-gaming f'pajjiżna. L-erba l-Kummissjoni Ewropea fetħet proċeduri kontra Malta minħabba l-iskont tal-liġi tagħna tal-gaming tajt li d-deċiżjonijiet fi qrati barra mhumiex inforzabbli lokalment fuq kumpaniji tal-gaming b'operat f'pajjiżna. Il-Gvern qal li l-liġi ma tajċek bil-qafas leġislattiv ta' pajjiżna jiddefendi l-kompetittività ta' pajjiżna minn industrija li toħloq eluf ta' karriri ta' kwalità fosthom għaż-żgħażagħ tagħna. Iżda Peter Aġus derlu li anke jmur kontra qbil li kien hawn f'pajjiżna dwar din il-liġi magħrufa bħala Bill 55 u mhux biss jattakka lil Malta iżda jgħid li l-Gvern għandu jimxi mal-liġi Ewropea bħal speċi ħareġ jifraħ li hemm proċeduri kontra Malta. L-istess kif għamel il-Partit Nazzjonalista meta feraħ li l-Qorti Ewropea deċidiet kontra pajjiżna fuq qafas leġislattiv tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment li minnu joħroġ tant ġid soċjali għal pajjiż.